Il-klijenti ta' dar il-Kaptan huma dawk li batu minn diżabilità fiżika jew mentali mit-twelid sa 55 sena. Dawn qattaw ġimgħa f'din ir-residenza bis-servizzi offruti minn din id-dar. Dan il-mod tkun qed tagħti jiem ta' misrieħ lil ġenituri jew familjari li jieħdu ħsiebhom. B'kollox din id-dar toffri lok għal 17-il sodda. Dan il-Kaptan toffri wkoll programmi ta' matul il-jum għal dawk li m'għandhomx post f'xi ċentru ta' taħriġ jew skejjel. Il-fondi mogħtija mill-Gvern mhumiex biżżejjed biex ikopru l-ispejjeż meħtieġa ta' kuljum. Il-volontarjat huwa importantissimu għalina biex tmexxi dar bħal din ovvja għandek bżonn ta' ħafna finanzi, li finanzi huma limitati, jridu nfendu għal rasna biex nġibu donations u nagħmlu fundraising activities, għalhekk kull min jipprova jiġi hawnhekk biex jgħinna biex jagħtina volontarjat ikun qed inaqsilna mill-ispiża tal-pagi. Bħalissa f'dar il-Kaptan għaddej programm ta' manutenzjoni biex jiġi offrut ambjent mill-isbaħ għar-residenti. Għaldaqstant tal-sena oħra sessjoni kunsilliera tal-Partit Laburista għattaw n-nofsinhar tas-Sibt filgħodu jagħmlu xogħol volontarju f'din id-dar. Dawn għamlu manutenzjoni fil-ġnien, xogħol ta' tibjit f'diversi kmamar, ħadu ħsieb il-preparazzjoni fil-kċina, kif ukoll xogħol ta' ħjata fit-tkomplija ta' portieri. Dan l-att volontarju juri solidarjetà ma' kull qasam ta' soċjetà. Okkażjoni annwali kien ta' privileġġ għalina li ħadna din l-opportunità bħala kunsilliera laburisti ġejna hawnhekk sabiex inqattaw ofstanar ħidma volontarja f'din id-dar, din is-sena żilna dar il-Kaptan. Dan ix-xogħol jikkumplementa servizzi tal-ħaddiema ta' din id-dar li jagħmlu minn kollox biex joffru ambjent mill-isbaħ lir-residenti regolari tagħhom f'esperjenza ta' mistrieħ, attenzjoni u mħabba.